f'temp kiesaħ, it-3 ta' Marzu tellet iċ-ċerimonja uffiċjali ta' Jum il-Ħelsien. Il-parata tal-Forzi Armati ta' Malta telqet mix-Xatt ta' Bormla u mxiet lejn Xatt ir-Ris fil-Birgu, propju fuq l-għolja tal-Ħelsien, fejn intlaħaq il-qofol taċ-ċerimonja li selmet lil Malta ħilsa. L-ogħla awtoritajiet tal-pajjiż kienu milquwa mill-Gwardja tal-Onur u l-Kap Kmandant tal-Forzi Armati, il-Brigadier Clinton O'Neill. Fil-fatt preżenti kien hemm il-President ta' Malta Miriam Spiteri de Bono, l-Aġent Prim Ministru Ian Borg u l-Wib tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista Robert Kutajjar għandhom tal-Kap tal-Oppożizzjoni. Wara huma sellmu lil Malta ħilsa billi poġġew bukkett fjuri quddiem il-Monument tal-Ħelsien. Din iċ-ċerimonja imbagħad intemmet bid-daqq tal-Innu Malti.